Il-Prim Ministru ħabbar deċiżjonijiet importanti mhux biss għas-settur ambjentali iżda anke fil-qasam tal-ippjanar. Wara deċiżjoni importanti li tat serħan il-moħħ li ħondoq ir-rum mimma jiġi żviluppat u d-deċiżjoni dwar l-Università Amerikana fejn bejn Bournemouth u l-Isla issem spazju miftuħ isbaħ għall-komunità. Il-Prim Ministru ħabbar sensiela ta' deċiżjonijiet oħra importanti li għatu serħan il-moħħ kontra xi forma ta' żvilupp. Illum nista' nħabbar illi Senatu serħan il-moħħ lir-residenti ta' Whitty bidla fil-pjan lokali li tiżgura li hemmhekk ma ssirx marina. Il-Prim Ministru tenna dwar riforma oħra li anke hawn ikollna Malta ġusta. Dik dwar kif żvilupp li jkun ikkontestat b'appell ma jimxiex il-qudiem sakemm jinqata' l-appell. Fid-diskors tiegħu b'viżjoni għal Malta għawdex isbaħ fejn partikolarment fuq il-gżira ta' Tletoljiet tkellem dwar gżira ta' villaġġi u li tibża għal pajsaġġi. Il-Prim Ministru Robert Abela semma kif familji fosthom missier tkellmu miegħu dwar il-ħtieġa ta' aktar spazji miftuħa li fihom il-familji jkollhom kwalità ta' ħajja aħjar. Lil dak il-missier kif qedlu dakinhar nerġa' nikkonfermalu li dis-sena se nirdupjaw l-isforzi tagħna. It-twaqqif tal-Aġenzija Project Green fissret impetu ġdid f'dan il-qasam insemmi il-Park tal-Familja ta' Benajsa li intom rittu tagħmluh miżbla, l-estensjoni tal-Park San Clement f'Ħażabbar, il-Green Campus fil-Millbrae Grove, il-Mosta proġetti mxerda ma' Malta u Għawdex kollu biex nirreġeneraw qed noħolqu spazji ġodda daqs 11 darba u nofs l-ispazju li jokkupa l-Istadium Nazzjonali ta' Taqali. Iva tista' tgħid se nkunu qed iwettqu d-doppju tal-proġetti li wettaqna sa issa. Il-Prim Ministru nnotaw wkoll investiment fil-prijoritajiet il-ġodda li għandu l-pajjiż, il-qalbiet ambjentali u diġitali. U għalhekk l-investiment fl-edukazzjoni u fit-titjib tal-ħiliet. Faħritna wkoll fejn tidħol il-qalb ambjentali l-President tal-Kummissjoni Ewropea meta ġiet magħna hawnhekk fostna biex tinawgura Recovery and Resilience Plan tagħha qaltilna wieħed mill-pjani l-aktar ambjentalment ħodor fost l-Unjoni Ewropea, però rridu nassiguraw li minn dawn iż-żewġ qalbiet ma jbati ħadd u fil-proċess li mmorru għal dan il-bidliet ma noħolqux xi inugwaljanza soċjali. Għalhekk l-enfasi fuq l-investiment fil-ħiliet. Dwar l-effetti tat-tibdil fil-klima, il-Prim Ministru nnota proġetti ambjentali importanti li qed jieħdu s-sura fil-pajjiż, fosthom dak tal-waste to energy fejn l-iskart isir riżorsa. Semma wkoll id-direzzjoni li qed jagħti l-Gvern immexxi minnu dwar aktar investiment fir-rinnovabbli, settur li pajjiżna jrid ikun aktar ambizzjuż. Fisser il-Prim Ministru.